Inawgurat xogħol ta' restaw f'xelter tat-tieni gwerra dinjija li jinsab bis-swit l-entratura prinċipali taċ-ċittadella f'Għawdex. Ix-xogħol kien jinkludi tintif ta' materjal li nġabar tul is-snin, installazzjoni ta' sistema moderna tad-dawl u installazzjoni ta' qamara tal-epoka u sistema tal-qugħ tal-ilma. Ix-xogħol sar minn Wirt Għawdex b'kollaborazzjoni mal-Ministeru ta' Għawdex. Dan il-proġett estensiv ibbenefika minn fondi li l-Ministeru għal Għawdex għadda lil Wirt Għawdex fi frar tas-sena l-oħra u li minnu ġiet ukoll irrestawrata wkoll il-loġġa tal-Palju. Giovanni Zammit, segretarju ta' Wirt Għawdex, tkellem dwar ix-xogħlijiet li saru f'dan ix-shelter. Dawn il-proġetti saru bis-saħħa u l-għajnuna sħiħa tal-Ministeru ta' Għawdex u issa nisperaw li l-pubbliku ikun jista' jgawdi sit ieħor ġo ċittadella. Aħna barra dan is-sit għandna is-sit fejn hemm is-silos. Il-Ministru għal Għawdex qalet kif il-ħarsien tal-patrimonju storiku jibqa' element ewlieni u li qed jingħata attenzjoni li jixraqlu. Spjegat kif ta' kull sena qed joħorġu skemi ta' restaw biex il-kunsilli lokali jresqu l-proposti tagħhom u eventwalment jiġu restawrati siti storiċi fl-irħula. Fakret kif il-Ministeru għal Għawdex li ħadem biex is-sit tal-Argerdu f'Kerċem jiġi espropjat, azzjoni li bija l-Ministeru rnexxielu jipproteġi sit storiku. U għal matul is-sena 2017 għandna diversi proġetti skedati flimkien ma' Wirt Għawdex u għalhekk qed intenni l-impenn u l-appoġġ tal-Ministeru għal Għawdex għall-ħidma ta' Wirt Għawdex bris Għawdex, però wkoll bris l-istorja u l-wirt kulturali ta' pajjiżna. Il-Ministru għal Għawdex qalet li fil-jiem li ġejjin ser jitħabbru aktar inċentivi biex jiġu rrestawrati siti oħra ta' importanza storika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.